Fl-ewwel laqgħa bejn Prim Ministru Malti u Prim Ministru Russu f'dawn l-aħħar 24 sena kienu firmati tliet ftehimiet ta' koperazzjoni bejn Malta u Russja fl-oqsma tal-edukazzjoni, turizmu u l-kummerċ. Fit-taħdidiet bejn il-Prim Ministru Malti Joseph Muscat u l-Prim Ministru tal-Federazzjoni Russa Dmitri Medvedev kienet diskussu relazzjoni bejn l-Unjoni Ewropea u Russja fid-dawl tal-Presidenza ta' Malta tal-Kunsill tal-Ministri u diversi materji bilaterali, fosthom l-adozzjonijiet. Dwar dan fil-fatt fit-tmiem it-taħdidiet tħabbar li Russja se tresa' qudiemha bozz ta' ftehim dwar l-adozzjonijiet mir-Russja l-Malta. Il-Prim Ministru Malti qal li Malta tħares il-qudiem u lesta taħdem biex tiġi preparata it-triq għal xenarju fejn relazzjonijiet bejn l-Unjoni Ewropea u Russja jitjiebu fil-waqt li tenna li Malta lesta tkun parti mis-soluzzjoni. Tul din iż-żjara żewġ naħat esprimew id-diżappunt li fil-passat iż-żewġ pajjiżi ma ħadmux flimkien meta għandhom daqstant joffru l-xulxin. Għalhekk il-Prim Ministru Russu fakkar li s-sena d-dieħla żewġ pajjiżi jagħlqu 50 sena ta' relazzjonijiet diplomatiċi u sostna li jittama li dawn ir-relazzjonijiet jittiebu. Iż-żewġ Prim Ministri tkellmu fuq it-titjib ta' kooperazzjoni kummerċjali bejn Malta u Russja u ġew diskussi investimenti fl-oqsma tat-turiżmu, l-loġistika u s-saħħa fost l-oħrajn. Ġew diskussi wkoll relazzjonijiet internazzjonali u l-konflitti li jeżistu fis-Sirja u fil-Libja u kwistjonijiet oħra reġjonali li joqtu mill-qrib liż-żewġ pajjiżi. Tul iż-żjara uffiċjali kien organizzat forum kummerċjali bejn Malta u Russja organizzat minn Trade Malta, bil-għan li jimbtu relazzjonijiet kummerċjali anke fost is-settur privat taż-żewġ pajjiżi u li għalih attendew numru ta' negozjanti Maltin u negozjanti Russi. Fit-tmiem il-forum, Trade Malta firmat ftehim ta' kooperazzjoni ma' Ross Congress Foundation Russu li jifforma rabta ta' sħubija fit-tul bejn il-komunitajiet kummerċjali. Deputat Prim Ministru Lewis Grech u l-Ministru tal-Affarijiet Barranin George Vella akkumpanjaw lill-Prim Ministru għal din iż-żjara uffiċjali.